L-aħħar miżura imħabbra minn Gvern Laburista dik li se tara li trasport tal-iskejjel isir b'xejn mhux biss għall-iskejjel tal-Istat iżda wkoll għal dawk tal-Knisja u dawk indipendenti se tinkludi fiha sistema ta' monitoraġġ mill-ġenituri. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mis-Segretarju Permanenti tal-Ministeru tal-Edukazzjoni Frank Fabri li spjega kif it-tfal se jkollhom ċippa mal-basket u li tibgħat messaġġ lill-ġenituri meta u x'ħin it-tfal jitlu jew joħorġu mill-vann. Ma' kull basket tal-iskola se nkunu qegħdin inwaħħlu fob biċċa apparat żgħira ħafna li fiha jkun daqsxejn informazzjoni fuq it-tifel li sem ikun jom l-indirizz etc. It-tifel meta jidħol fil-vetturi se nkunu qegħdin nużaw se jkun qiegħed jibgħat messaġġ, is-sistema se tibgħat messaġġ lill-ġenituri fuq il-mobile tagħhom li downloadjaw mobile app b'xejn issa jħallas għall-gvern u allura l-ġenitura l-ewwel darba se jkun jaf li t-tifel jew it-tifla tiegħu telat fuq il-vettura. L-iskema li mistennija tiswa madwar 14 miljun euro se tolqot 42,000 student. Fabri spjega li b'medja għal kull student il-ġenituri se jifrankaw madwar 700 euro fis-sena. Aċċenna dwar il-fatt li trasport se jkun kompletament b'xejn għal kulħadd u li l-operaturi se jitħallsu direttament mill-gvern. Dan wara tħassib mingħat ta' ġenituri dwar kif se taħdem is-sistema. Żied jgħid li n-negozjati kienu sfida kbira minħabba li ħadu fit-tul ferm. Fil-fatt bejn il-partijiet kollha saru 85 laqa li l-kol damu ammont twil ta' sigħat. Fabri fakkar kif kien hemm bżonn jintlaħqu żewġ ftehimiet, wieħed trasport tal-iskejjel tal-Istat u ieħor separat għal tal-Knisja u privati. Dan hekk kif tal-Istat minn dejjem kien b'xejn iżda din is-sena għalaq il-kuntratt preċedenti. Żied jgħid kif issa ż-żewġ kuntratti huma validi għal 5 snin li ġejjin fejn 18 l-operatur li se joffru s-servizz se jkollhom kollox stabilit fil-kuntratt. Fabri qal kif apparti dawn it-18 hemm madwar 10 oħra li jinsabu f'diskussjonijiet mal-Gvern biex huma wkoll ikunu parti minn din il-miżura. Min-naħa tiegħu l-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li din il-miżura tara wedaq elettorali oħra mwettqa. Il-Gvern kien wieħed li joffri dan is-servizz fil-programm elettorali tiegħu u issa se nibdew inwettquh. Il-Ministru Bartolo tam jirringrazzja lil dawk kollha involuti fin-negozjati u lill-Prim Ministru Joseph Muscat tal-viżjoni tiegħu għas-settur edukattiv.